Żewġ fatalitajiet oħra, żewġ familji illi tilfu lil xi ħadd għażiż għalihom kawża ta' din il-pandemija. Il-ħadd filgħodu tħabbar li żewġ irġiel oħra tilfu ħajjithom wara li instabu pożittivi għal COVID-19, bit-total tal-vittmi issa jitla għal 151. L-ewwel każ huwa raġel ta' 69 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID fil-21 ta' Novembru u miet tard is-sibt filgħaxija fl-isptar Mater Dei. It-tieni każ huwa raġel ta' 81 sena li kien ikkonfermat pożittiv fit-18 ta' Novembru li għadda u miet il-ħadd filgħodu fir-residenza San Vincenz de Paul. Intant fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 97 każi oħra ġodda pożittivi għal dan il-virus. Min-naħa l-oħra fl-aħħar sigħat fortunatament fiequ 107 persuni oħra. B'hekk il-każi attivi huma ta' 1977, bit-total ta' dawk li fiequ issa tela għal 8396. Mill-każijiet li tħabbru s-sibt 22 persuna ħadu dan il-virus mill-qraba, 8 każi ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol, 2 kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi u żewġ każi oħra ħadu dan il-virus wara li attendew attività soċjali. Il-bqija tal-każi kienu kollha sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus.